Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-primawla tal-Qorti Ċivili annullat il-kuntratti marbuta mal-konċessjoni ta' 3 isptarijiet u ordnat biex dawn l-isptarijiet jiġu ritornati lill-Gvern mill-Vitals Global Healthcare u Steward Healthcare. F'sentenza li tal imħallef Francesco De Pasquale għal kawża li nfetħet fl-2018 ġie nnutat kif Vitals u llum Steward ma onoratx l-obbligi tagħha fil-ftehim. Il-qorti qalet li Steward u qabel Vitals ma resqu l-ebda evidenza b'saħħitha x-xogħlijiet li kellhom jagħmlu ta' ristrutturar u tisbieħ tal-isptarijiet f'dati f'idejhom bħala parti mill-obbligi ta' ftehim li kien sar 8 snin ilu. Il-qorti rimarkat li l-kumpanija f'data bl-isptarijiet qalet li wettqet b'60 miljun euro f'investiment, iżda meta ntalbet tressaq l-evidenza, resqet biss affidavit ta' inġinier u ritratti ta' helikopter li nxtara u rinovar ta' kamra tal-banju. Dan apparti li ma nataw l-ebda dettalji ta' xogħlijiet li kellhom isiru fil-futur. Fid-dokument ta' sentenza ta' kważi 140 paġna għal kawża li nfetħet 5 snin ilu, l-imħallef De Pasquale saħaq li l-qorti tassew perplessa bil-faqar tal-provi li Steward resqet quddiem il-qorti li ma faqar probabbilment jirrifletti l-faqar tal-investiment, proġetti u ippjanar fil-futuri li l-istess Steward kellha ppjanat. Il-qorti qalet ukoll li meta kien evidenti li l-kumpanija f'data bl-isptarijiet ma kienx qed tissodisfa l-obbligi tagħha, il-Gvern ta' aktar żmien biex tagħmel dak li kellha tagħmel. Madankollu minkejja dik l-estensjoni, il-kumpanija xorta ma wettqitx dak li kienet obbligata tagħmel. Il-qorti semmiet fost l-oħrajn li l-kumpanija f'data bl-isptarijiet ma onoratx lanqas l-obbligi ta' żidiet ta' sodod. F'istqarrija wara l-qorti tas-sentenza, il-Gvern saħaq li se janalizza din is-sentenza u f'kull eventwalità se jassigura li ħares l-interess nazzjonali. Dan billi fost l-oħrajn jħares l-impjiegi tal-ħaddiema kollha u s-servizzi kollha lil pazjenti jieħdu mill-isptarijiet li huma mertu tal-konċessjoni li dwarha ngħatat is-sentenza. Brabta maloti tas-sentenza reaġixxa wkoll l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat f'istqarrija fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook qal li jirrispetta s-sentenza mogħtija u jilqa' kwalunkwe investigazzjoni oħra fuq din il-konċessjoni anki wara li kien sar rapport tal-Awditur Ġenerali u kawża li nfetħet minn Adrian Delija. Intant il-qorti ordnat li l-isptar San Luqa, l-isptar Canning Rek u l-isptar ġenerali ta' Għawdex jintraddew lill-Gvern u l-ispejjeż kollha għandhom jinġarru minn Steward Healthcare, il-kumpanija li ġiet fdata bil-konċessjoni.